Destiny, tifla ta' 13 sena li nhar is-sibt rebħet il-Junior Eurovision Song Contest, ingħatat merħba kbira meta tlieta filgħodu irritornat lura l-iskola. Tanni ċabċib, il-kant tad-diska Not My Soul u l-ajjat tal-isem Destiny għamlu atmosfera mill-isbaħ fil-bitħa tal-iskola Immaculate Conception. Destiny deret sodisfatta immens bil-merħba li taw asħaba u l-ġenituri tagħha deru emozzjonati wkoll. Sar diskors ukoll dwar kif Destiny għandha sservi ta' eżempju għal tfal oħra. Bil-kap tal-iskola tirrimarka kif għalkemm Destiny tieħu b'serjetà kbira l-karriera tal-kant tlaħħaq ukoll b'mod tajjeb max-xogħol tal-iskola. Destiny kienet ippreżentata wkoll trofew li żgur ser tibqa' toss bħalma se tibqa' toss il-merħba li tawa dawk li hi ddiskrivit bħala t-tieni familja tagħha.